Waqt laqgħa oħra ta' konsultazzjoni dwar l-introduzzjoni tal-miscarriage leave f'pajjiżna ġie ppreżentat studju soċjo-ekonomiku li jikkonferma li l-introduzzjoni ta' dan il-leave hija deċiżjoni għaqlija li se tikkontribwixxi għal inqas telf fil-produttività fil-qasam tax-xogħol. Dan l-istudju kkommissjonat mill-ekonomista Dr. Jonathan Spiteri ġie diskuss f'waħda mis-sensiela ta' laqgħat ta' konsultazzjoni dwar l-introduzzjoni ta' dan il-leave li preżenti għaliha kien hemm is-Segretarju Parlamentari għad-Dialogu Soċjali Andy Ellul. Is-Segretarju Parlamentari Ellul qal li l-Gvern se jibqa' kommess li jtejjeb il-kwalità tal-ħajja tal-ħaddiema u drittijiet tiegħu b'mod partikolari f'mument diffiċli. Din il-miżura se tgħin lil koppji milquta iżda wkoll lil min iħaddem għaliex se toffri inqas telf f'dik li hija produttività fejn propju minn dan l-istudju ħareġ li tħul ta' dan il-leave jista' jwassal għal żieda ta' 8% fil-prestazzjoni tal-impjegati. Kellna laqgħa oħra ta' konsultazzjoni dwar l-introduzzjoni tal-miscarriage leave f'pajjiżna ħareġ biċ-ċar minn dak li smajna kemm mill-imsieba soċjali u kemm minn diversi professjonisti li attendew kemm hawn bżonnu dan il-leave f'pajjiżna għaliex ħajamel differenza fil-ħajja ta' dik il-koppja li tkun għaddiet minn din it-trauma u fejn qed nibgħatu messaġġ ukoll ta' bħala soċjetà illi int għandek dritt li tipproċessa dak li ġara però fl-istess ħin għandek il-backing tal-gvern u ta' min iħaddmek. Malta hi waħda mill-ftit pajjiżi li se tintroduċi dan il-leave speċifiku iżda hi l-unika pajjiż fejn il-gvern se jiffinanzja il-miscarriage leave.